Mux kulħadd jaf inta tiżewweġ u għan. U dejjem ġibtu rispettu. Naf. Ġilet ma' nies imħabba fih, nipprova niftaħlu għajnejh. Messa, ma nafx issa nagħmel iżjed għalih. Daqshekk gravi l-għada. F'dik l-ittra hemm ċarutont kif l-awtoritajiet jinsabu mħasbin għal mod kif ħallal tal-każin l-aħmar idaħħluh fin-nassa. Għu jissaddi kassa li għamel. Gbera ġej, dak kollu li ġara dakinhar wasal għand min kellu jasal. Bejniet nanċ, sa jinvestigaw. Ikolli ngħid, l-salt ma jdux milħa kappillan. Flobdu benit. U bad niġu għattu. Ma jixraqlux. Kifem nirraħalu fuq kollox għaddis jimxi fl-art. Iva, ma jekk il-kappilla jieġabu għamil deċizjoni laħa kontra l-kazin, kun affarijiet jiġu sewa. Sewa. Allura inti jidirlek li għal-festa tal-qaddis għandu jħalli x-xjaten jiġu d-doqqu jismu jkantaw jitfaw il-botti. Ma l-għura inti taqla l-ingwid? Birka binti. Itla falija. Kun birka mur. Jek se nerġgħu nibdew bl-inkwiet naqbadu nitlaq jiena. Issa deċiża. Għamel intoħt, mux sa waqfek jekk kint kontenta bih. Hemmx tagħmel kontent int, kontent kulħadd, biss jien dakinhar hemmint. Illi spiċċa kollox biċ il-ġid. Imma l-gwerra ta' hemm moħħ. Taħraq! Dombenek! Dombenek! Dombenek, Sinjora Ġisella! Dombenek! Dombenek! Għanġ, ġara l-sarju kollu. Mela, mela kelmu! Ajma, għalbiex itħabbat. Kieku tafu, xokk għandi fuqi. Għallu s-servi kollu, għatlek għamil darba d-babas fid-dawl. Min għallek li kont jgħet il-babas fid-dawl? Nisakuna fil-tamer. Ommi kienet tajt li ma t-tiħu qata, t-toqot id-dura xid-dem jgħadlek. Iwa ma biex ħatqatanċ. Ġizi. Xiġrala? Emmi, tik, ħalbu li toqqoni. Tik għadha li bil-flint lili. Iva tkellem għan xiġrala? Flak, wiċċal fuq. Wiċċal fuq. Titlaq, il-għom stess titlaq. Bajqeda, Ġew il-polizija. polizija. Oħt, ċempel il-Pippo, dak jek ħafna nis, joħorġu għazgu. Jħarġu għal-fi. Mux bil-ħafs ġara stada edha. Ġiet ambulanza għadu għal-isptar. L-isptar? L-isptar? Korrit? Ma jekk jaxtar, kurtan, kima li nismajt grafi, ta' Din kien joqsodu benik miskin. Mux bizzejt għandu l-inkwiet. Tortiju, l-inkwiet u mifittxu, xlieda l-inti kizom mami għawe. Għazzet raħat tiġi bil-roda. Oh, mill-konvent kien ġeja kif għalu, ta' Tajrix titħol soru. Fej bqajt? Għara, ntlift. F'sajt ċempilt, mela jlan din numru. Kiku fittix fil-direttori sa fejna fin kappillan wieħed għaw fil-raħal. Isma, għaw mawħat? Le għalix, edin l-isptar. Għax ġizi tajli ta' karozza, imma ċempiltu għallu li manda xej grafi. Ġifiri daw ma jafux li kalli ġijin? Le, daw ma jafu bxej u naħseb minix beħsib li nejdillom għalissa. Ma pass l-importanti u li tħalta pala seftura. Dan ġen, forsi għaw tinsab kontenta ġizi u ħallini minnek. Dik mux binti daqs kemm inti binti jent. Ġizi, kif għatmet li għandi uħti ma. Għax kif kienu seħħew ċirkostanzi kontat li aħjar ma tkunx taf, immissa l-affarijiet jinbidlu. ġizela kif ma Jien naf min jafx konfuzjoni kellhom. Weġeb gravi? Ma nafx. Xi kultant ma tiġ toqgħod fuq in-nies għax qatril ma la jagħmlu għadira. Jiena li kont minnek kont naqbad imur id-dar tagħhom. Ili ma murżem. Kalli xirajt ma dun belit. Mela ħatibqgħu dejjem bil-ġlied intom it-tnejn. U mux u dejjem jara sa jivvinta. Ħanċempel waħda. Jekk ser iċċempel minn tisessib il-ħadd id-dar. Mhux aħjar tmur l-isptar? Tiġi miegħi? Imxi.
Ma lissa kifetlek, dawk huma l-iktar nies mitla f'din id-dar. Issa jekk tinserta li tkun hawn u taħbad ma' xi ħadd minnhom tinsiex. Il-għaba li inti ġiżi fejt. U taħseb li dawk mhux se jindunaw li jiena minix ġiżi? Mhux jindunaw intu waħtok fula maqsuma bil-kemm narafkom jien sapar minn ma jafkomx. Isma' ma jien ħerġa' ftit. Ella qed titlef. Jekk ġiżi qiegħda l-isptar, int ma tistax toqgħod tiġri barra. Ġifri jien ħanoqgħod ġew nsakra? Allura, bil-ħaq, għax insejt ngħidlek, hawnhekk għandu jiġi Monsinjur. Qis li kemm indumu għaw ġibru hekk sew. Oqgħod bil-għaqal u m'hemmx xorb buħmarijiet, smajt? Ejja ħanurik il-kamra tiegħek. Isma' ma, x'għedt li jismu dak l-arrus tat-tija Ġiżella? Pippo. Taf x'raġel fieħu. Ma nafx minn fejn sabitu jien di. Naċċertakom li m'għandha xejn ġara. Ma se nżommu l-osservazzjoni. Għala xejn, għala se tkun id-dar. Grazzi, Dott. Kif inhi? M'għandi xejn bravi, imma mħabba li ħabdet rasa se jżommu hawnhekk il-lejla. Kif inhi Sabina? Tajba, nista' tabbi Sabtek minn diġ ġejjen. Għad forsi m'għandekx pjaċir bija, dun Benit. Wasalt ħin, għada tkun id-dar. Tkun trid tiġi taf. Ejja d-dar. Niġi tibżax. Nixtieq naf meta se jasal is-sagrestant l-ġdidi. Jinsa sejtu d-dunsal. Għam id-dera ħadd ma tħajjar, il-qalba se jkollu niqbaw. Waħdek ta? Iġifieri. Jien xogħol se nkun il-gabbana biha l-ġalat. Jien u ġina. Intu ġina. X'kombinazzjoni marret li gabbana tfittix xogħol u kunt hemmhekk jien. U sid il-gabbana offrilna li jtielna aħna t-tnejn. Isma' sabu jaf. Issa kita ħaġi tal-bus frasu dak, ma tafx kemm jgħira li għadak. Jagħmlu xi importanti ħankun xogħol biha l-ġalat. Ġiżi kif inhi biha? Ħarġet mill-isptar. Missek mortarata, kontu bil. Konna. Ma dan l-aħħar jisal it-tieni ġemmu. Anzi, għat li ma tix toħroġ mi jiżjed. Inti għadek bil-ħsieb? X'jaħsib? Li tiżewweġu. Da żgur, da boq nibdan ġewwa. Nawguralek. Aqba. Dan? Jien għalija mhux isbaħ mill-libertà mal. X'kut semmejt? Tix imur jieħdu fl-xkun binnhom. Tajba l-idea. Ġib is-sellum miegħek. Ġejta, stennini. Stennini. Ġovan, tajli xejn aktar. Jiena Ġovan, għamil li pjaġir għatlek u tajli xejn aktar. Isir li jisir, jekk titnibqaw bil, tajli xejn aktar. Jien ma nifraħx aktar tal-lingwi. Fil-li hawn u fil-li mhux hawn, u jekk imorru naħa l-oħra mmorru, bidnu bidna b'kollox, ġovan. Ma tixtara naputija għandna ma mititx. kollu sew, ma fl-aħħar mill-aħħar jiena fuq tixtaq tinkellmek tafx. Xittaj li fuħtok? Għaxi jew għensu ddeċidew li jiżżewġu. Tassew proset. Għajna għadda. Issa mbagħad ngħidlek tibżgħu ma jekk tippermettili. Nagħmellek mistoqsija waħda. Fajja, Ġovan. Inti għadek biħsib li ma tħallihom xi toqqu tal-gażi l-aħmar. Jaqgħu ġi xi ħadd jgħidlek biex toqgħod tistaqsini? Jekk ma jinqala xejn id-deċiżjoni li ħadd, aktar xi nbiddilha. U l-banda l-ħamra ddoq fil-festa ta' San Katant. Prosit Dum Benit. Mill-ewwel qedtilhom jien Dum Benit għaddis jimxi fl-art. Jaf jader u jaf. Ġovan, mhux aħjar l-inċels inħalluh għal xi funzjoni reliġjuża, Qed issemmi l-funzjonijiet reliġjużi. Dak il-Monsinjur meta baħsibu jasal.
xabijat? Ma bħal? Fuq edin, għax biraħ kellna inċident. Tassew. U marru l-isptar. U l-madoffi kemm jimbezzule. Mit? Miet. U le, mux il-kappillan, il-neputija tijaw, ġizi. Allura, ħagġuħra, ma ħadħalin jew barra. Idħol, sur. Grazie, permettili. Idħol. Għod bil-qeda. Forsi, forsi. Kem għandu dar sabiħa l-kappilla. Iva, mux ħazin. Kbira żgur. Allura, il-neputija edha l-isptar? Le, għaw edha s-sabat huwa. Ma kelli xie affarijiet gravi ta' tajrita karozza, laqti ta' frasa u sturdit ftit. Il-Marelli miskina kemm sfortunata, tmut żgur. U le, tabi. U tobba fi xifmu. Daqqa fuq ir-ras ma u xar minna, tmut illum jew għada tmut żgur miskina. Ħanuri kemm ħaġa serji daqqa fuq ir-ras. Jiena kell ħabib tiegħi miskin waqa' mis-sodda u ħabat rasu mal-art. U miet? Miet, ma mitx ma d-damħana biex niftehmu. Ma skont il-mara tiegħu baqa' sejjer lura minn dakinhar li qala din id-daqqa. Allura, ma tantx domħaj miskin? Le, miet. Xi 30 sena wara, taf imma miet. Allura 30 sena wara, mieta xħabat rasu b'nifa. Skużani, taf ma narax għal fejn għandek toqgħod tajjeb miegħi, jiena kull ma qed nagħmel ngħid dak li qalt lill-mara tiegħu ma forsi aħjar immurux niġi darba oħra nsibek f'burda taħjar. Muru rġejja darboħra. Sur? Skużani xaqasat li xisimni Giuseppe Monsignore. Giuseppe Monsignore? Signorina Giusella! Signorina! Oggi Monsignore, oggi. Signorina Giusella! Signorina! Signor Eccellenza, il bambino da che non va di fare. Chiaro? No, signor. Scusali, Serafina, Eccellenza. Dina Eccellenza, natawa, jiena Giuseppe. Iva, Monsignore. Monsignore. Monsignore? Jina propjament l-kappillan ġejt inkellem. Il-kappillan mar sal-knisja dal-waqt ikun hawn. Skużani nara. Lena, ara sta jixrob offrilu xi ħaġa. X'noffrilek Eċċellenza? Diġà tilkom din Eċċellenza naqtawa. Mela x'ħan offrilek? Ġimiel in-natura. Mela daqsxejn imbejt irid, ħanġiblek jien. Min dak li jħobb jixrob dumberid. Poċi bil-eda. Le, poċi dejja dejjem jekk ma jimpurtax. Kif ma tewieġeb ħadd? Skużani daqsxejn. Allura, inti għamdut? Le, ma Ġizella ħat iżewweġ li tziju Pippo, allura niġi inti għadaqqatit. U għandek paridejn tas-sew il-win. Ibżalihom, Għawnu l-imbejt, Mons. Grazzi. Jider tajjeb, missa naraw il-palat. Tajjeb u bni. Laqsbew saħelwa ta' xbejba fil-fjur tagħha. Poetical, Monsignor. Biex ngħidlek ġieli nħarbes xi ħaġa, ma naturalment ikolli bżonn l-ispirazzjoni. Skużani, Serafina, ma ħajkolli mura bħalissa għazziju jkun qed jistennini. Skużani, Eċċellenza.
Dinek tagħmel. Tifla sew ta' Elena, ma mistħija. Arrusa l-sagristan. L-sagristan? Iva, ma issa sa jitlaq. La jiġi ieħor jitlaq. Għara se jxorbu, inti jista tixrob su kapilla. Jena ma ġejx biex ixrob, ma ġejx biex nitkellem. Dun Benit, ġej dawn u tajtna l-bazza biħa u jkollok tixrob ma' nissa. Insomma, għamil il-sirqija. Għamlu whisky doppju mela dwar. Le, doppju, ma tiddi nisker. Tista tisker issa? Ġekallek tgħidilna, għattunna. Ma għadba għawġ nitkellmu daf? Meta trid sur kappillan, ejdinna u niltaqgħu formalment. Sa jew tiġi int jew kellha niġu aħna l-uffiċċju tiegħek. Mela nidorbu bis-saħħa ta' Dun Benit. X'inhi l-okkażjoni? U x'inhi l-okkażjoni laqwa li xorbu. Allura inti tiġi minnu? Le, jiena l-housekeeper. Ma jibatix il-kappillan. Ismu ma rridx ta' ma peress li s-soħtu għad niżewweġ. Inti miżewġa? Kont. Ma kien telaqni r-raġel 16 sena ilu. 16 sena, u ejwa ma nixxi ngħidu minn dak iżmilla u sibtieħor, mhux hekk? Smajna bil-knisja ta' miż-żewġa. X'għandu x'jaħsab? Tgħidlix li inti għamilt 16 sena mingħajr il-kumpanija ta' raġel? Jimporta żid li naqra mdit? Jidru mill-aħjar dawn in-nies jekk jirnexxieli naħseb li mmur tajjeb magħhom. Grazzi. Poġġi li taħdejja jisisa. Allura, x'għedt li jismi? Serafina. Serafina. Serafina, Iva. Skużani, ma nduraħġ. Allura inti hawn torqod. Mit-tnejn sal-ġimgħa x'issibtu l-ħadd imur f'appartament. Rrit, mela mhux hawn naqqas. Qiegħda tfittex. Lil-ħija. Il-Knisja mort? Min imma ġejja mhux hemm naqqas. L-istess baħuk jitlaq u ma jitkellimx femmar. Stenna ftit. Każi l-aħmar mort. Każi l-aħmar. M'għandekx tagħmel ġovan. Kieku kellix nagħmel bil-xaw. Ħalla lilja. Jekk tgħaddi sal-każi l-aħmar ta' fissibu hekk. Ma x'ma jagħmel hemm? Se jħallihom idoqqu għall-festa ta' San Katat. Isma' inti xfittu. Isbaħ ħaġa jew fid-dinja. Yani mħabba. Dinja mingħajr mħabba hija biss infern. Iva, Eccellenza. Giuseppi. Ma nsibu daqsxejn bitqila biex nseħħlek hekk bismek, inti importa nibqa' nseħħlek Monsinjur? Le, allura f'dak il-każ Monsignore. Imma saħi kolli mur forsi nsib kamra f'lukanda. Le, ma tarax. Inti hawn se toqgħod għas kemm kbira d-dar ġaħsibnilek għall-kamra. Tassa. Aħjar kieku. Jiena waħdi ħanorqod. Taskur ma fejn saqsi? Mhux jiena bil-lejl niddejja norqod waħdi. Fil-każ ngħid lil Dun Benit. Forsi jibda joqgħod minn aklu. Tajjeb hekk? Tajlu xejn. Inti xi morru mela? Fejn? Torqin il-kamra tas-sodda tiegħi. Fuq. Fuq? Għalfejn tippreferi jisfel? Le, preferi fuq.
ħbib jina sanħallikom għax nafax xabaħta. Oj, ma tmurxe. Għamil l-laħar wieħed. Le, li tagħmellix. Għana Dwart, għamel l-drink għalija. Mod ġen ħasdek għada x'ma nixtus fuqi. Ġizella! Jgħodrok, ġizella! Ġara xi ħaġa oħt. Hej, id-dara minn Monsinjur. Min? ħadd mu suppost li jaf, għax kellu jiġi inkognito. Inkognixiex. Inkognito, pajzan biex ħadd ma jkun jaf li qiegħed hawn. U se jitħallaq man nies biex ikun jista' jitkixxef. Xi tkixxef? Il-qagħda tar-raħal, l-inkwiet parrokkjali. Ismaħi, għamil li pjaċir. Li kellimni bil-Malti safi. Għax meta kun qed titkellem ma' Wenzu, ngħid xi ħmerija u naqta' ċart. L-inkwiet li kien hawn madun Benit. Jara tagħmilu t-tort. Issa, jekk jirriżulta li dak l-inkwiet kollu għal Dun Benit, allura daqshekk u jkollu jitlaq. Imma l-inkwiet mhux l-oħrajn ħolquh. Dak x'ngħidu aħna imma, l-oħra mhux hekk jgħidu tafx. Hemm inti mettlix li kollox irranġaw. Dak għax Dun Benit makak. Meta sar jaf li ġej il-Monsinjur jinvestiga, bidel id-deċiżjoni li kien ħa u se jħallihom idoqqu għal-festa issa. Imma jien ma nistax nifhmek taħi. L-ewwel għax ma kien se jħallihom Dun Benit bejt kontrih. Issa se jħallihom xorta waħda qed tgħid kontrih. Jaqgħed ngħid kontra tiegħu. Mhux inta dik kifek li huma kak. Iġifieri biex isalva ġildu. No, però wkoll aktar jien noqgħod niġi nitkellem miegħek, id-dawra kollox kif trid int. Hawn ħallejtu kien hawn Lejna u Sarafina. Kela Sarafina? Min? Ġien Monsinjur? Iva, ċi. Kela issa? Le, għawinat. Ismina biex ħaġa? Naħseb talak li xtaqx il-pressjoni għalix xkultant imbati bija. Xussib taf, kellim tabib? Darba kont għamilt vista ma kietani xi pirmli. Ismin tam rittuħax fi kas il-mornejlu. Le, ħalli għammek, ma mux jaħseb li għat nistikka jew xi ħaġa. X'qal, ħajbqa' hawnhekk? Iva bsa jibqa. Ma qed jistrejf ftit għax ħassu daqsxejn għajjien. Ħammur inkompli daqsxejn ta'. Ma nafx kif qed nara l-Serafina. Ma għandekx, tbadi bil-pressjoni. Isma' għajja twaqqaf għataw tmur tisli għax mhux taġobni. Mur kompli jitflok għawt. Aħjar ħamur noħsib jiena. Għadġir xoħt. Ġin Monsinjurti. Iva ġin, Nafsi għot maħna. ek naħseb. Jina għom inti xur pjaċirti. Għalija xorta. Imma da ma ġibix juhu pjaċir hawnhekk ta' ġibix jinvestiga. U la jitlaq probabbilment Dun Benito iparpar minn raħal. Ma m'għandux għalfejn jiddeċidi hekk. Ir-raħal kulħadd iħobbok, kulħadd jaf kemm ilek fil-parroċċa kemm ġibta l-qudiem. Ekk għod naħseb jiena wkoll. Imma xi ħud bagħtu informazzjoni u allegazzjonijiet fuqi. Bekk, u jħabżuni. Smit oraj. Tajba ħafna. Kont firġa. Fej sejra. Sejra sal-kunvent, fej Sor Roberta. Xtaqt ngħidlek xi ħaġa, ti. Għajdi. Biss ma rridekx tagħmilha fattax għandi minix ċerta. ċerta miex. Jek ġeja xi bomba, somma jdejk fuq. Jekk il-bambin irid, si. Deċidejt li mur solu. Sabro, inti ċerta? Iva, solu, si. Sorry?
dak tal-karni għab. Ġista forsi t-tibjibħor. Forsi ma tafx kif, jien għala ġaħal. Dolodu għamil ta' d fil-għoddies. Forsi tħajja ħadd minn raħal. Ara dom Benit, jina deċis, mus seni pasa gristan. Ibim minn ċan sa' għamil. Paga dajba għandek. Ma bħajx bħati. Il-ħenijiet dom Benit, kisruni. Iva nagħti, ma s-sapporti. Se kemm jitlaq il-Monsignor għal għandi bżonnok. Ara, jena ma s-sen itlaq għabel ma nawsak. U n-wedek li s-sekem kuna l-Monsignor nibqa. Ma kif itlaqu, daqsek. Nittama li ġi xaħat se kemm jitlaq il-Monsignor għanċ. Ġizi kifin? Ġizin, għaddi la kollox. Isma bejnietna. Għadha mhix ċerta. Imma tħajlet mur soġu. Ajwux. Ġizi sira soħru. Femmi, għala mhix ċerta, imma ħsib għandek. Għala laqħal qed kollha xejn ma ħatta. Il-metti nirajt, ma laxħaf sejem minni. Bebiż għaliba? Għandi kam xil-tlaq għalix. Għax aktarx għandek il-Monsignor. Waqt ġizi sejra soru, hej. Bis-saħħa tiegħek ġizi. U bis-saħħa tiegħek siju Benit. U tiegħek ukoll tiegħek Ġiżella. Ġejja. Alla Sur Pippo. Għaddi tiju Pippo. Għaddi, oqgħod bil-qiegħda. Allura, Sur Pippo. Waħedna qegħdin. Jaqaw, konta t-tixrob? U le, kont se nieħu l-ewwel grok. Ġejt nara kif int? Inti kif qed tarani? Tidher tajba. Jaqaw, Ġiżella fuq qiegħda? Ġiżella marret għand il-ħajjata. Il-Monsignor kien hawn imma ħareġ ukoll. U Serafina ħarġet tixtri. Ġifiri, għaw ma bħattu xek. Etlek jien li waħidna qegħdin. Kolla su, naddi aktar tard. X'aġlandek? Isma' għaw qed tibża minni. Kolli ngħidilek tixrob mhux ħażin u xek. U le, forsi ħadd xi żewġ grokki oħra qabel. U ieħor mhux ħajjagħmel differenza. Ejja ħanagħmel grokki. Le, sejjerin. Mhux qabel tieħu grokki ieħor miegħi. Kolli ngħid ma tiflaħx int. Jista' jkun li għad nistorduta mid-daqqa laħat u għalhekk l-inkwiet ma tantx jagħmilli tajjeb. Ix-xorb ma tantx jagħmillek tajjeb. Tlaqt. Mhux qabel ma tieħu grokk ieħor miegħi. Kolsu, nieħu wieħed u nitlaq. Bisni waħda. Ġizi, xinti tgħid ma tlift moħħok jew xorb ħadek sow. Le, jiena la tlift moħħi jew laqqas fis-sakra. Wejja Sur Pippo, waħidna qegħdin. U jekk m'intix se tbusni, se nibda nwerżaq u ngħajjat u ngħidilhom li attakkajtni. X'inhu? X'inti tagħmel? Le.
inkella ma jemnunix li attakkajtni, x'se nagħmel ħaniddu kan psikjata, jinnaħseb li dik id-daqqa li lajt warasek, kif itlek xifti fuq. Kollox id-dumbenit. Da żgur, u taħseb li se jemmel lilek dumbenitux. Se nagħmel ħankompli nċarrat? Kollox. Imbosek. Imma nassa ngħidlek. Sabina, ħanejlek. Ma nafx tagħmel li Serafina ċarrat lid-dublet. Tlaq il-barra sul Pippo. Attakkarni? Jekk m'għandix li daqsxejn ta' tifla daħirġa mill-isptar, attakkat raġel bħalek, mela ma tedirx minn wiċċek li jint raġel ħażin. Ara, itlaq il-barrissa u ma jkun jaf ħadd xejn, smajt? Se ma tibżax. Nirraġaq lilek? Żgur terġa' ċarrat l-ħwej ġiballa hux ja raġel ħażin lint. Jien raġel ħażin? Ma ninċed. Insa titlaq jew se nċerpel il-pulizija. Kolosok. Għażgur li bil-ħaġa mhux se taqbgħu. Aqbad. U mitlaq il-barra issa stess. Għajkix se żommjaw intu koll, ma nafx tiġrita milli. Jekk m'għandix nemmen lilek u ma nemmilx raġel pas-Sur Pippo. Jew ikella itla fuq qabel jarek xi ħadd, smajt? Thank you. Cornet, please. Ġizzi! Mela sejtni! Johnny! Johnny, da żgur li ma nsejtekx. Skużani tisħana ta' fint, ma tantx li mdorrija jien. Allura, inti hawnhekk taħdem? Jiena nara li ġabdilek. Reġabdili, għaddi naqas biss id-deċidejt. Asna f-senimu jekk ix tal-vanilla jew tal-frawli. Mux għalġanati għat nitkellem. Għal Soro. Soru? Le, reġabdili. Ġifiri, nistaw nġaw nibda naħħuġu fl-imkien, issa? Jekk inti trid u m'għandek xi oħra? Rrit, żgur li rrit. Idħol għaw ġew, idħol ħan għalmek kif tbija l-ġanat idħol. Ġesi. Ġesi.